Minkejja l-appelli tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg biex il-Gvern Laburista ma jibqax jinħeba wara l-iskuża taż-żieda lil ħaddiema fis-settur pubbliku. Dan huwa eżatt dak li għamel is-Segretarju Parlamentari Malcolm Paula Ġużgalja meta mistoqsi jekk hu bħala membru parlamentari u se jkun qed jieħu żieda ta' 1,700 euro. Inti ħatkun qed toħodha żieda tal-1,700 euro? Iż-żieda tal-1,700 euro hija parti minn ftehim kollettiv li għamel il-Gvern għal ħaddiema tal-Gvern kollha in collaboration mal-imsieħba soċjali kollha. U dak huwa peress li jiena ħaddim tal-Gvern ukoll bħala persuna membru fil-Kabinett u ħaddim tal-Gvern ukoll u membru parlamentari jiena ħankun qed nieħu żieda li appegjata mal-ħaddiema kollha. Is-Segretarju Parlamentari jikkonferma wkoll li mhux se jkun qed jirtiraw din iż-żieda u bqa' jinħeba wara l-fatt li l-ħaddiema tal-Gvern se jkunu qed jieħdu żieda wkoll minkejja li din iż-żieda żgur mhux se tkun waħda massiva ta' 1,700 euro. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista talab biex jiġu rtirati, ġifieri intom ma taqblux li bħala membri parlamentari għandkom tirtirawhom. Inti se tirtira il-ftehim kollettiv ta' 33,000 ħaddim mal-Gvern? Għal-membri parlamentari qed ngħidlek. Il-membri parlamentari huma parti mit 33,000 ħaddim tal-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari Malcolm Paula Ġużgalja ma qal xejn dwar il-fatt li l-kumplament tal-poplu Malti u Awċi kollu se jkun qed jieħu inqas minn 5 euro żieda u stqar biss li dan huwa ġust. Il-kumplament ta' ħaddiema l-oħra ħejħdu inqas minn 5 euro ġusta. Jien ħaddim tal-Gvern bħal kulħadd. Għandek mistoqsija oħra? Ġifri ġusta li hemm min jieħu inqas minn 5 euro u l-kumplament l-oħrajn jieħdu 1,700 euro. Jien nemmen li kwalinkwa ftehim kollettiv li jsir flimkien mal-imsieħba soċjali u maqbul huwa ġust. Dam differenza l-kliem u l-ġir tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li mal-ewwel ħa pożizzjoni ċara favur iċ-ċittadin.